Qabel tibda l-qudiesa nixtieq infakkarkom fil-miżuri minħabba il-virus tal-coronavirus. Fil-Knisja huwa obbligatorju li kulħadd ikun jew bil-maskla jew bil-visor. Ma tistgħux tisimgħu l-qudiesa mingħajr maskla jew visor. Dawk li forsi nsewa jew ma jixtiequx joqogħdu bil-maskla jistgħu joħorġu fuq is-suntier u hemmhekk tistgħu tisimgħu l-qudiesa imbagħad tiġu titqarbnu minn xi wieħed mill-bibien. Kif ukoll fil-bankijiet tridu toqogħdu familja. Jekk hemm żewġ persuni fuq bank wieħed f'tarf u wieħed fl-ieħor, ma tistax it-tielet persuna tpoġġi f'nofs l-oħrajn. Jekk m'intomx tieħdu din il-miżura nitlob il dawk li mhumiex mill-istess familja li qegħdin ħdejn xulxin biex ma toqgħodux ħdejn xulxin u timxu għal ġnub jew toħorġu fuq is-suntier. Qegħdin nagħmluh minħabba l-oħrajn biex ma mmardux nies oħrajn. U għalhekk f'dan is-sens ta' spiritu ta' fraternità nibdew din l-qudiesa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżies li qegħdin noffru din l-qudiesa b'ringrazzjament il-Madonna ta' Pino. U llum f'din l-erba ser nirriflettu flimkien fuq waħda mill-aħħar frażijiet tal-qaddisa itlob għalina issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ejjew nitolbu l-mulejjenna nifhmu xi tfisser din l-issa tas-salvazzjoni tagħna. U biex nitħejju tajjeb għal dawn il-misteri li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħniena. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, int fit-tiba tiegħek brid li jibnek ikun bieb ta' salvazzjoni u ta' ħajja. Għatina li bit-talb tal-Verġni Mqaddsa Marija nibqgħu dejjem fl-imħabba ta' Kristu. Ħajinfetħilna l-bieb tal-belt tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Infakkarkom li jekk hemm mhumiex mill-istess familja ħdejn xulxin, iżommu id-distanza mitluba mill-liġi ta' 2 metri. Grazzi ħafna. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Dak iż-żmien, oraklu tal-mulej, jien inkun Alla ta' tribujiet kollha ta' Iżrael u huma jkunu l-poplu tiegħi. Dan jgħid il-mulej, il-poplu li ħeles mis-sejf sab ħniena fid-deżert. Iżrael terraq lejn mistrieħ tiegħu. Mill-bogħod il-mulej dirlu, binħabba ta' dejjem ħabbejtek, għalhekk il-ħlewwa tiegħi jirfejt għalik. Jien nerġa' waqfek fuq riġlejk u xebba ta' Iżrael u inti tieqaf. Terġa' tiżejjem bit-tnabar tiegħek u toħroġ tisfin fer-rieħa. Terġa' tħawwel id-dwieli fuq il-muntanji tas-Sammarija u l-bdiewa tiegħek iħawlu u jiġru l-ewwel frott. Għax jasal jum meta fuq il-muntanja ta' Efron l-Assisa jgħidu u jgħidu, qumu, ejjew nitilgħu Sijon għand il-mulej Alla tagħna. Għax dan jgħid il-mulej, għannu bil-ferħ għal Ġakob, selmu lill-ewlieni fost il-ġnus, xandru, faħru u niddu. Il-mulej salva l-poplu tiegħi u l-fdal ta' Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Sam responsoja li ngħidu, il-mulej jħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Il-mulej jħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmiet il-mulej, xandru għal-bot fil-Gżejjer wejdu, dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif raj iħares il-merħla tiegħu flimkien, il-mulej jħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu.
għax il-mulej feda lil Ġakob, ħelsu miniet wieħed aqwa minnu, għad jiġu għannu fuq l-orja ta' Sjon, u wiċċhom jiddi minħabba tjiba tal-mulej flimkien, il-mulej jaħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Jifirħu ġbejbiet bisfin, jifirħu żgħażagħ bixruħ. Jiena nbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferroħhom wara il-hemm tagħhom flimkien, il-mulej jaħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Inqumu bil-wiefa. Profeta kbir għan fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ minn hemm u telaq lejn Tir u Sidon. U ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi u qabdet tajjeb u tgħid: ħenna lina mulej bin David, binti għandha fiha xitan u magħdura ħafna, iżdu ma weġibiex kelma. Resqu lejh id-dixxiepli tiegħu jitolbuh u jgħidulu: eħles minna għax ġejja tajjeb warajna. Imma qalilha: ma ġejtx mibgħut ħlief għan-naċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Iżda resqet inxteħtet qudiemu u qaltlu: għenni mulej, u weġibha: mhux sewwa tieħu l-ħobż tal-uliet u tixħdu lill-ġriewi. Ekku mulej qaltlu. Iżda l-ġriewi wkoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' Sidom. Imbagħad wieġeb Ġesu qalilha: mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq, u minn dak il-ħin stess binta fieqet. Il-kelma tal-mulej. Hekk f'din l-14 il-4 qegħdin nirriflettu flimkien fuq waħda mill-aħħar frażijiet tat-talba tal-Qaddisa. X'ngħidu issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Hawnhekk nagħmlu distinzjoni bejn il-mument ta' issa u s-sija tal-mewt tagħna. X'inhu l-mument ta' issa? Kemm hu importanti il-mument ta' issa fil-ħajja tagħna. Hekk jingħad li darba Alla bagħat l-Anġlu Gabriel fid-dinja. Nafu l-Anġlu Gabriel kien ġie fid-dinja biex iħabbar it-twelid ta' Ġesu. U dan bagħtu Alla, din l-istorja jgħiduha s-Santi Padri, storji inventati ġifieri. Dan Gabriel ġie fid-dinja, però wara ċertu snin irritorna lura ħdejn Alla dispjaċut u qallu din id-darba fallejt. U Alla qallu għaliex? Qallu għax mort fid-dinja u sibt nofs in-nies imwaħħlin fuq xi ħaġa tal-passat. Allura ma setax ikollhom konverżjoni għax dejjem jaħsbu fuq il-passat. U oħrajn, ħafna oħrajn, iffissati fuq ser jiġri għada u mitlu fin ukoll fada. Ħadd minnhom qed jgħix illum u ma stajt nagħmel xejn. Il-konverżjoni meta wieħed iħares anke sew lejn il-kelma t'Alla, hemm l-importanza tal-mument ta' issa. Biex jien niltaqa' m'Alla, irrid ngħix illum, irrid ngħix il-preżent. Irrid inkun konxju u konxja ta' dak li għaddej minnu llum u skont dak u fuq dak nibni ir-relazzjoni tagħna m'Alla. Ir-relazzjoni tagħna m'Alla issir issa. Inutli noqgħod nitkellem mal-mulej jiddispjaċini fuq xi ħaġa tal-passat, dik ħela ta' ħin għax il-passat għadda u ma jistax jinbidel.
Mill-passat li nista' nagħmel biss u li nitgħallem sew jekk għamilt it-tajjeb, sew jekk għamilt il-ħażin. Il-passat tiegħi u tal-oħrajn qiegħed hemm biex jien nitgħallem minnu, mhux biex nibkih jew noqgħod niftaħar bih. Il-futur qiegħed hemm ukoll ma jeżistix, għadu ma ġiex. Nista' nippjana u naħdem għal xi ħaġa fil-futur qarib, imma l-bniedem jipproponi u Alla jiddisponi. Allura li noqgħod ngħid pereżempju imma issa la nirtira ħa nagħmel dan l-affarijiet u nispiċċa ngħid ma nagħtix każ il-mara, ma nagħtix każ it-tfal, jew ma nagħtix każ ir-raġel, imbagħad insib il-ħimmi jew magħha wara li nirtira. Jew issa għandi eżami allura t-talb inħallih. Jew issa jien superjura tal-komunità, allura mbagħad it-talb naħseb għalih wara. Dak li hu fil-futur laqqas jeżisti u jista' ibedni milli verament nintaqa' miegħi innifsi mal-oħrajn u ma' Alla. Allura x'innejdu itlob għalina issa qegħdin nitolbu l-Omna Marija tieqaf magħna fiċ-ċirkustanza li ninsabu. Jekk moħħi qiegħed fil-passat jew fil-futur, impossibbli niltaqa' ma' Alla. U nitolbu ħaġa oħra fl-aħħar tal-qaddisa, fis-sija tal-mewt tagħna. Għaliex naqdu il-mument ta' issa mas-sija tal-mewt tagħna? Għax jekk jien naqqat il-mument ta' issa mas-sija tal-mewt, dak li qed nagħmel issa ikollu skop akbar. Għax fuq il-mument ta' issa kif niddeċidi issa ser inħossni fil-mument tal-mewt. Jekk jien qiegħed faqda malla issa għixni ċirkustanza sew jekk jaqgħaddi, sew jekk jien l-akbar midneb, minn dik il-laqgħa ma' Alla, il-mument tal-mewt nista' ħossni nista' nilqa' Alla jew nitbiet minnu. Allura jew fil-waqt li nżommu dan l-għana ħari tal-ħajja tagħna u l-għana ħari mhuwiex il-mument tal-mewt fih innifsu, imma x'jiġi wara, il-bib li jinfetaħ dak il-ħin laqda mal-Alla għal dejjem. Jekk inżomm dak, il-mument ta' issa jkun ħafna aħjar. Għax la noqgħod ninkwieta żejjed fuq xi ħaġa li ġrat li fil-passat u laqqas noqgħod ninkwieta għal għada. Għax ninduna li għal xejn nibni, għal xejn nakkumula, għal xejn ikolli ħafna affarijiet, għax wara għada dak ser inħallih warajja u nkoħdim ta' għal xejn. Għalhekk jew nitolbu l-mulejjenna nifhmu da l-kunċett ta' ħin, jenna narfu x'hemm lesta għalina, jenna niftakru fil-mument anke tal-mewt tagħna kif nitolbu fil-qaddisa, għax jekk inkunu konxi ta' dawn l-affarijiet, il-mument issa isir dejjem sabiħ, isir dejjem isbaħ. Ngħix il-preżent u jekk ngħix fil-preżent ngħix aħjar miegħi innifsi, ngħix aħjar fir-relazzjoni mal-oħrajn u ngħix aħjar fir-relazzjoni tiegħi mal-Alla. Fiskiet nitolbu fuq dan. U issa inqumu bil-wifqa ħalli rresqu it-talbit tagħna il-missierna tas-sema. Jew nitolbu għall-Knisja, għall-Papa, għall-isqifijiet, għas-saċerdoti, għall-katekisti, għal dawk kollha li huma responsabbli mill-Knisja biex jenuna aktar ngħixu il-mument issa b'viżjoni għall-eternità. Nitolbu. Ejjew nitolbu għalina l-koll li ħafna drabi naħarbu fil-passat jew fil-futur biex narfu r-realtà tagħna tissa u jkollna verament laqa mal-mulej. Nitolbu. Irresqulek Missier Ħanin ukoll il-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju u l dawk li qegħdin semuna fuq Radio Marija. Irresqulek mod speċjali dawk li huma għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. Jew nitolbu għal pajjiż tagħna wkoll mod speċjali f'dan iż-żmien li qegħdin ngħixu partikolari biex kemm bħala individwi kemm bħala nazzjon napprezzaw aktar il-ħajja u ngħinu lill-oħrajn bil-miżuri sempliċi li qegħdin nieħdu anke waqt il-qudiesa. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nofru mulej lill-kobor tiegħek, is-sagrament tal-għaqda u s-sliem. Aħna nagħmlu t-tifkira tal-Om Glorjuża Marija li minna bieb għażiż tal-ħajja ħareġ is-Salvatur tad-dinja, Ġesu ibnek Sidna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem irroddulek ħajr u nħallu b'tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġni Mqassa Marija. Din hi l-Om Verġni li fija saħħet ix-xbija tal-bieb tal-vant tat-Tempju. Minna għadda l-mulej, infetħet għalih biss u reġgħet ingħalqet u baqgħet magħluqa. Din hi l-Verġni Jumli li bil-fidi tagħha fetħilna l-bieb tal-ħajja ta' dejjem, magħluq bin-nuqqas ta' fidi ta' Eva. Din hi l-Verġni titlob ħerqana l-midinbin biex iduru lejn ibnek, għajn ta' grazzja għal dejjem u bih miftuħ ta' maħfra. Bih l-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati ħal ħobb sradd il-ħajr qasam tali d-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tali d-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr, għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jiena nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaha fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof Marju, l-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqassa u Alla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kol ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
immexxija mill-istess spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwied. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf tal-Alla tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Li jsiet tħol taħt is-saqf tiegħi, iżda jilbis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Infakrukom il-ġdid li għad qarbin kulħadd jibqa' f'postu, il-maskla jew il-vajżer titneħħa wara li jgħaddi s-saċerdot, mhux permess tmorru għall-kubtejkom jew bil-wifqa qrib il-bank ta' qudiemkom. Kulħadd irid jibqa' f'postu laqqasu permess tinżlu għall-kubtejkom. Dawn il-miżuri huma biex ngħinu lil xulxin. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Atina mulej l-ispirtu tal-imħabba biex bis-saħta tqarbina li għamilna bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdini, fdiet tifkira tal-Verġni Mqazza Marija Sultana tal-Paċi, infittxu li nġibu l-qoddim fostna dak is-sliem li ħallinna Ġesu Kristu Sidna, li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.